Wara li fix-xhur li għaddew twaqqgħu il-binji u l-istrutturi antiki li kienu jagħmlu parti mill-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, fil-ġimgħat li għaddew issoktaw ix-xogħlijiet ta' kostruzzjoni fuq l-Iskola Medika ta' Barts u ċ-ċentru tal-anatomija. Matul il-jum ta' tlieta, One User is-sit fejn seta' jinnota attività sħiħa bosta ħaddiema tal-kuntrattur fuq il-lan tax-xogħol. Dan ftit jiem biss wara li l-Ġenerali Times ħareġ jallega li x-xogħol kien waqaf sobtu u li ma kien hemm ebda attività. Dr. Nadine Delikata minn Steward Healthcare qalet li x-xogħol mixi b'ritmu tajjeb. Irrid nserraħ ras kulħadd li x-xogħol mhuwiex wieqaf, ix-xogħol għaddej b'ritmu steady, kemm fuq l-Iskola Medika kif ukoll fuq iċ-ċentru tal-anatomija, it-tnejn jinsabu fuq il-kampus tal-Isptar ta' Għawdex. Aħna kuntenti ħafna bil-progress tax-xogħol u bil-kwalità tax-xogħol li għaddej u ninsabu konfidenti li l-miri tagħna se jintlaħqu. Dr. Delikata saħqet li t-tixrid ta' xnijat fira ma jagħmilx ġid tax-xogħol li qiegħed isir. Qalet li dan joħloq biżgħat bla bażi fost l-impjegati. Ninsel ħafna dubji kemm fl-imsieħba tagħna, ġifieri Barts u msieħba oħra, però l-iktar importanti għalija tnissel dubju wkoll fl-impjegati tal-Isptar. Il-Kap Eżekuttiv qalet li l-mira ta' Steward Healthcare hi li sal-aħħar ta' din is-sena ix-xogħol fuq iċ-ċentru tal-anatomija jkun lest u li x-xogħol fuq l-Iskola Medika jkun wasal fi stadju avvanzat ħafna. Qalet li wara Steward hija kommessa li tibda tħares lejn il-pjanijiet tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, l-Isptar Grek u l-Isptar Sannuqa. Il-proġett tal-Iskola Medika ta' Barts diġà ġibet 20 ta' studenti barranin li qed jistudjaw il-mediċina f'Għawdex.